Il-fuq minn 40,000 persuna Maltin u barranin ingħaqdu l-ħadd filgħaxija f'Taqali għall-kunċert tal-istilla internazzjonali Pitbull, magħruf madwar id-dinja bħala Mr. Worldwide. L-ispettaklu li kien parti mit-tur Ewropew I'm Back kien meqjus bħala wieħed mill-akbar avvenimenti mużikali illi qatt saru f'Malta. Pitbull tela fuq il-palk b'wirja ta' enerġija bla waqfien, akkumpanjat mill-band tiegħu The Agents, iż-żeffina The Most Bad Ones, kif ukoll produzzjoni spettakolari b'effetti viżivi, dwalu u piroteknika. Matul is-serata l-kantant żamm kuntatt kontinwu mal-pubbliku, ħeġġeġ lill-folla tkanta u tisfen miegħu u ħoloq atmosfera enerġetika mill-bidu sal-aħħar. In-nies kantaw u żifnu għal uħud mill-akbar suċċessi tiegħu, fosthom Give Me Everything, Timber, Fireball, Don't Stop the Party, Rain Over Me, Time of Our Lives u On the Floor. Flimkien ma' kanzunetti oħra li għamluh wieħed mill-aktar artisti popolari fix-xena internazzjonali. Mument emozjonanti matul il-kunċert, meta Pitbull waqqaf il-wirja tiegħu sabiex jibgħat messaġġ ta' kuraġġ lil Cheyenne Muscat, tfajla Maltija li qed tiġġieled il-kanċer wara li lemaħ kartellun fil-folla huwa ħeġġeġ lin-nies jesprimu s-solidarjetà tagħhom u flimkien jgħidu kontra l-kanċer, f'mument li jintlaqa' b'applaws qawwi mill-udjenza. Qabel id-dera ta' Pitbull tal-prestazzjoni tiegħu l-artist Amerikan Lil Jon, illi jingħaqad miegħu wkoll bħala mistieden speċjali, u s-serata nfetħet bil-prestazzjoni tal-artist Malti Owen Llewellyn, akkumpanjat minn Jonathan Celia, magħruf bħala Supre. Fl-udjenza spikkaw il-bald caps, l-ingravajjet u nuċċalijiet tax-xemx, referenza għad-dera ikonika ta' Pitbull u tradizzjoni li saret sinonima mal-kunċerti tiegħu madwar l-Ewropa. Wara l-kwinti, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili flimkien mas servizzi l-oħra tal-emerġenza sigurtaw l-organizzaturi ħadmu sabiex jiżguraw li l-avveniment isir b'mod sigur. Il-Protezzjoni Ċivili qalet li baqgħet fuq standby tul il-kunċert kollu. Iżda fortunatament ma kien hemm l-ebda bżonn tal-intervent tagħha u ringrazzjat lil dawk kollha involuti fit-tħejjija